Minkejja li referendum dwar it-tul tad-divorzju għadda b'maġġoranza ta' aktar minn 14,000 vot, Mario De Marco ma jara xejn ħażin li membri parlamentari tal-Gvern ma jivvutawx skont ir-rieda tal-poplu. Jekk hemm deputat, mhux partit, deputat. Jekk hemm deputat li jħoss li tmur tant il-kontra kuxjenza illi ma jistax jiġib ruħu, l-importanti fl-aħħar mill-aħħar illi. X'għandu jagħmel? Jista' jażel, jew jivvota kontra, u jew jastjeni. Inti għali konċepibbli li jivvota kontra. Iktar milli konċepibbli. Kont nippreferi jekk dak id-deputat jastjeni, però nista' nifhem. Min-naħa l-oħra l-Ministru Tonio Fenech qabel ir-referendum iddikjara li l-Madonna qed jiddispjaċiha li Malta qed tikkunsidra t-dħul tad-divorzju. Illum jgħid li fil-Parlament biħsibu jivvota skont il-kuxjenza tiegħu. Il-kuxjenza tiegħi tiġi l-ewwel qabel kollox tajjeb, anki id-deċiżjoni jew le jien il-politika nkunx fiha, ġifieri dika jien Tonio Fenech u dika xi ħaġa li rid ngħix jien biha. Tonio Fenech baqa' iżda ma qalx jekk huwiex ser jivvota le jew għall-inqas jastjeni. Ministru. Naħseb li rispondejt. Ma rispondejt ċar, Ministru, inti mistax ivvota. Minix obbligat, inti kif risposta li tixtieq inti